Sena mit-tnedija tal-Proġett Nazzjonali tal-Borża l-Bajda inġabru mal-25,000 tunnellata ta' skart organiku. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbar proġett ieħor li permezz tiegħu il-pubbliku ser ikun jista' jarmi l-mediċina skaduta f'kontenituri apposta fl-ispiżerji fil-lokalità tagħhom. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera spjega li matul din l-ewwel sena biss inġabru 25,000 tunnellata ta' skart organiku biex bekk l-iskart fil-Borża Sewda naqas bin-nofs. Skart organiku kien proġett li għamilna sena l-oħra li naqasna l-Borża Sewda bin-nofs. Kemm jista' jkun il-materjal ġol Borża Sewda jibqa' jonqos biex eventwalment l-Borża Sewda tkun ombra ta' dak li kienet. Madankollu saħaq li dan mhux biżżejjed u għalhekk permezz ta' din il-fera mill-iskema Sort It Out b'investiment ta' madwar 100,000 euro, issa fl-ispiżeriji madwar Malta ser jitpoġġa kontenitur apposta għar-rimi ta' mediċini skaduti jew li m'għadhomx jintużaw. Dan sabiex jiġi evitat li l-mediċini jkomplu jintremew fil-Borża Sewda jew fid-dranaġġ bir-riżultat li jkun ta' detriment kemm għas-saħħa tan-nies u anke għall-ambjent. Iċ-Chairman ta' Waste Serve David Borch spjega li s'issa madwar 60% tal-ispiżeriji madwar Malta diġà għażlu li jieħdu sehem f'din l-iskema. Spjega kif issa il-pubbliku mistenni l-ewwel jarmi l-kaxxa tal-mediċini fil-borża ta' riċiklar u l-pilloli fil-kontenitur fl-ispiżerija. Se ssib dal-kontenitur inti huwa faċli biex tkun tista' tarmi il-mediċina skaduta tajjeb li ngħidu li ħadd mhux se jkollu aċċess wara li tarmihom ma jistax ikollok aċċess għalihom ħlief tal-pharmacy. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aaron Farrugia spjega kif il-proġett Sort It Out qed isir b'investiment ta' madwar 8,400,000 euro b'7 miljun euro ġejjin minn fondi Ewropej. Is-Segretarju Parlamentari Dr. Deo De Battista ħeġġeġ lil pubbliku jarmi l-mediċina fil-kontenituri apposta għal-jom. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn appoġġa din l-iskema u assigura li aktar spiżeriji mistennija jaċċettaw dawn il-kontenituri sabiex l-iskema tkun aktar aċċessibbli għall-pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.